Imis flimkien mal-live band mexjem il-maestro tagħna għalikom Michela Dalli. Il-vjaġġ li bdejt minn issa ser jieħdok f'post sabiħ. Ix-xita qatt ma tinżel u lanqas jagħmel riħ. Il-lob li bih ser tilgħab ma ssibu fl-ebda dar. Ħadd mhu ser jgħidlek iskont issitħol il-ħin sar. Fuq m'hemmx kartu kotba, hemm fuq ma tejjaqat, titbissem lil kollu, issellem lil kulħadd. Għandek l-isbaħ wejjeġ u l-aktar kelli, fuq kollox għandek lilu, missier tassew ħanin. ġibruħek sew qudini, hemmhekk mhux post ċajt. Nixtieq li tibqa' tgħidli minn fejn għaddejt u x'rajt. Kif tara lili risqa ilqani bla dewmien biex iddawwarni dawra turini kull imkien. Fuq m'hemmx kartu kotba, hemm fuq ma tejjaqat, titbissem lil kollu, issellem lil kulħadd. Hemm għandek l-isbaħ wejjeġ u l-aktar ikel bnin, fuq kollox għandek lilu, missier tassew ħanin. Ħanajdlek l-aħħar kelma, hawn nisfel m'hawnx sabiħ, hawn nisfel nieku ħafna, inxerdu tmut qatir. Fuq m'hemmx kartu kotba, hemm fuq ma tejjaqat, titbissem il-ħin kollu, issellem lil kulħadd. Għandek l-isbaħ wejjeġ u l-aktar ikel bnin, fuq kollox għandek lilu, missier tassew ħanin. Mek Michela Dalli song mill-isbaħ song bil-Malti. Kif aħna? Is-sera tat-tajba, aħna Ilek ukoll? nibdew bil-bewsa, ħassoltu. Michela, kif aħna? Tajba, grazzi. L-isbaħ raqda, mamma mia, kemmi song kanzonetta verament helwa. Il-kompożitur l-awtur, Kompożitur Sorry. Mark Spiteri Lucas. il-maestro tagħna. U l-klim. U l-klim ta' Polellu. Polellu, ninselmu l-Polellu l-emmek u koll. Song verament helwa, anka l-melodija ek verament tolqtok u għal-kemmi aħna għajdu l-stil belid imma teqpa fil-widna. Waħda mill-kanzunetti favoriti tiegħi u xin Mark stidinja l-programm l-ewwel song li ġiet nifmuħi kienet U l-isbaħ xeqetlek ħafna, xeqetlek ħafna. Grazzi. Michela, naf li inti għaddeja bl-studio tijak u koll u naf li u koll tistudja l-kant. Ekku. Kif għaddeja bħalissa dil-bċa xogħol? Tajb ħafna ta' bħala xogħol jiena naħdem l-essej, nix insellem il-kollegi u l-istudenti wkoll. Inselmu la maħna u koll. Ifhem, bħala kant bħalissa dim recordings, nix ningrazzja l-vocal coach tiegħi wkoll, il-Pamela Bezzina minn Vocal Inselmu Boot l-Pamela u Studios, koll. li tkun dejjem hemm support. U naraw x'ħajofri s-sajf issa Ekku, nibdu nippreparaw. kunu iktar impenjati, ux vera. Ekku. Grazzi l-Michela li kienet Grazzi. maħna u koll waqt il-program tana, aħna sanajdu grazzi lil dawn in-nis issa wasal